erġa oħroġ ivvota għall-Partit Nazzjonalista. Erġa kun hemm għall-Partit Nazzjonalista. Reġa għandu bżonnok nhar issib il-Partit Nazzjonalista. Oħroġ ivvota u tkellem ma' nazzjonalisti oħrajn biex joħorġu jivvutaw ukoll, biex kemm jista' jkun nies joħorġu jivvutaw u jivvutaw għall-kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista. L-speaker għadu kif ta' ruling u kontrarjament għal dak li qal il-Ministru Owen Bonici illi il-kuntratt qiegħed fil-qorti u l-qorti iddeċidiet illi jibqa' il-qorti u ma jiġix pubblikat, ħaġa li r-riżultat li kienet gidba, l-speaker tal-Kamra illum qal illi l-Parlament huwa suprem. U l-Parlament ma jistax jinżamm mill-qorti milli jiġi ippubblikat dan il-kuntratt. U l-Speaker bat il-kwistjoni għal deċiżjoni għand il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi. U jiena nistenna issa li l-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi tal-Parlament tagħna illi jagħmel dak li huwa mistenni minnu illi dan il-kuntratt jippubblika immedjatament.